L-Sindku tal-Mosta Shirley Farrugia iddeċidiet fuq x'toroq m'għandhomx isiru minn wara dar il-Kunsill Lokali jixduh il-minuti tal-istess kunsill u korrispondenza oħra. Is-Sindku tal-Mosta ddeċidiet abbażi ta' rapport li għamlet il-kumpanija tagħha u ta' żewġha u meta għamlet hekk ħallit barra toroq li ilhom imkisra 25 u 30 sena. Wara li għamlet dan ir-rapport, fis-27 ta' Settembru kitbet id-direttur tal-Kunsilli Lokali u qaltlu bih. Għalkemm imkien ma indikat li r-rapport għamlitu l-kumpanija li jmexxi żewġha bl-isem ta' Malta Planning and Design Consultants. Ftit tal-ġimgħat wara propju fl-24 ta' Ottubru iffirmat il-ftehim biex ikunu asfaltati numru ta' toroq. Dan mingħajr konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali. Fil-fatt li l-Kunsill Lokali avżatu 3 ġimgħat wara bil-ftehim li għamlet. U l-minuti tal-Kunsill Lokali jerġgħu juru li dwar ir-rapport tal-kumpanija tagħha u żewġha ma qalet xejn. L-Sindku tal-Mosta ma kienitx komda toħroġ ir-rapport jidher biċ-ċar ukoll minn tweġiba tal-Ministru Owen Bonnici. Il-Ministru responsabbli mill-Kunsilli Lokali Owen Bonnici wieġeb għal mistoqsija parlamentari li fiha ntalab ipoġġi fuq il-mejda tal-Kamra ir-rapport li sar dwar it-toroq tal-Mosta fl-2012. Il-Ministru wieġeb li meta ntalbet informazzjoni dwar dan ir-rapport mill-Kunsill il-Ministeru jingħata rapport tal-2009. Meta l-Ministeru ġibet l-attenzjoni li r-rapport mitlub mill-Onorevoli Interpellant kien wieħed tal-2012, il-Kunsill ta' l-istess risposta. Kien wara ħafna insistenza li r-rapport ingħata mid-Dipartiment tal-Gvern Lokali, iżda qatt ma wasal minant il-Kunsill Lokali tal-Mosta. Iżda il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami qed jagħżel li jiddefendi s-Sindku. Għalfejn żamm mistur allura? Ma nżawx mistur, għantant ma nżawx mistur li saru diversi toroq skont par riżulta minn dak li semmi. Għalkemm meta insistejna Beppe Fenekadami injorana. Kienu jafu bih kunsilli oħra allura la ma nżammx mistur? Għajjat, mhux qed nisma' skużani. Is-Sindku tal-Mosta Shirley Farrugia qatt ma ddikjarat konflitt ta' interess brabta ma' dan ir-rapport li abbażi tiegħu intefqu €1,500,000 minn fondi pubbliċi. Però għal-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Aġus, is-Sindku tal-Mosta imxiet tajjeb ħafna. Xi b'mod korrett ġifieri Imxiet kif għandha anzi. Mostin li tkellmu magħna b'mod partikolari dawk li jgħixu f'xi waħda mis-96 triq imkisra fil-Mosta tawna x'nifhmu differenti.